Il-memorja ta' Mark Gawci reġgħet fakret f'manifestazzjoni bit-trakkijiet li telqet minn Selmun u daret ma' bosta postijiet madwar Malta. Fost dawn it-trakkijiet kien hemm dawk tal-kostruzzjoni, bawżes, trakkijiet antiki u oħrajn moderni. Din l-attività saret biex issellem lil Mark Gawci iżda biex fl-istess waqt li jinġabru flus għal Puttin u Kers. Ninsabu fil-post pittoresk ta' Selmun fejn illum qed issir manifestazzjoni bit-trakkijiet għad unur Mark Gawci li ħallina x-xahar li għadha meta kien involut f'inċident ġewwa Barriera. Mark Gawci miet nhar l-14 ta' Novembru meta waqa' bit-trakk li kien qed isuq f'Barriera fil-limiti tal-imġar. Li anke Mark ħallina imma xorta waħda hekk qiegħda ħbiebu u sħabu qegħdin jużaw din l-okkażija tal-ewwel xahar mill-mewt tiegħu biex jaħsbu f'ħadd ieħor jew fil-bżonn li għadu magħna hija xi ħaġa tajba. F'din il-manifestazzjoni ġib ukoll it-trakk li bih miet Mark Gawci li ġie rranġat u reġa' qed jintuża fik-kostruzzjoni. Fuq dan it-trakk inkitbet il-kelma it-Telegraf il-laqa assoċjat ma' Mark Gawci. Bosta mill-ħbieb u kollegi ta' Mark iddeskriveh bħala persuna kwieta ċajtiru dejjem bid-dakka. Mark kien attivist ukoll fl-Aqda tan-nar Marija Bambina tal-Melliħa. Qalbu ħafna laqgħa tan-nar Marija Bambina Melliħa li kien jagħti sejjem ukoll sena fil-festa. Kien hemm ukoll Serena li kien jimita bleħnu stess jiġifieri. Kien bniedem li ma tistax ma tħobbux. Gawci huwa bniedem ferriħi, kien bniedem ferriħi. Kien dejjem fuq dakka fuq fommu u meta jarak bidu idaħkek biex jarak ferħan. Apparti ż-żewġ trakkijiet li kienu suq Gawci kien hemm ukoll il-karozza personali tiegħu. Preżenti għal din il-manifestazzjoni kien hemm ukoll omm u missier Mark, Mary Rose u Joe Gawci.